12 l-għalliem fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni se jkunu qegħdin iħarġu madwar 600 student dwar is-sigurtà fit-toroq. Pierre Gatt, uffiċjali fit-taqsima tas-saħħa u s-sigurtà, spjega kif matul din il-ġimgħa maġġuri li jaħdem fil-Kamra tal-Kontroll tal-112 qed jitkellem ma' tfal dwar is-servizzi tal-emerġenza. Qegħdin nitkellmu fuq safety ġo triq, kif bniedem iġib ruħu mal-lights, maż-żebra, ma taqsamx bla-doġġ tat-tip ta' affarijiet. Barra minn hekk, l-istudenti qed ikunu malma kif għandhom iġibu ruħhom meta jkunu qed jitwasslu lejn l-iskola, x'għandu jsir meta jittajjar xi ħadd u kif issir is-CPR. Is-Sur Gatt rimarka wkoll li mhux dejjem tkun possibbli li l-istudenti jiġu huma fi partikolari. Jiġifieri flok it-tfal iċċaqalqu u ġew skola, iċċaqalqna aħna u morna l-iskola tagħhom aħna. Ta' kull sena il-unit iħarreġ ma' 3500 student tal-5 sena fl-iskola sekondarja fl-ewwel għajnuna. Dan bilan li aktar nies ikunu kapaċi joffru l-assistenza meta jkun hemm bżonna. Għas-sessjoni tal-erba' attenda l-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo li spjega kif is-sistema edukattiva qed tieħu miżuri li jkomplu jippreparaw lill-individwi għall-ħajja. F'pajjiż xejn bħal tagħna fejn it-traffiku jilħaq kullimkien, importanti ħafna li t-tfal tagħna jkunu jafu jieħdu ħsieb saħħithom u s-sigurtà tagħhom fit-toroq tagħna u fuq il-mezzi ta' trasport. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.